Dak li namlu aħna huwa mistura għall-xuħud. Dak li namlu huwa ħafna drabi injorat minn bosta. Iżda dak li namlu jarawh eluf ta' nies. Dak li namlu jitqies bħala maġija. Emmin li dak li namlu aħna jammiraħ bħala arti. Aħna grupp ta' nies mistura mill-lajn. Komunità ta' artisti u nies tas-sena li nużaw il-linka biex inħallu xbiha. Flok wieħed wara l-ieħor, stampa waħda wara l-oħra, oġġett wieħed wara l-ieħor. Qafsa fuq it-tila waħda wara l-oħra. Dak li nagħmlu aħna jagħtu kasu ħafna nies. Dak li nagħmlu jibqa' għal ħafna żmien. Dak li nagħmlu joħloq impressjoni. Xogħol bla qiegħda. Abda b'saħħitha fi żminijiet tajba kif ukoll f'mumenti diffiċli. Fit-tibdil tal-ekonomija, ċaqliq tan-negozju u fil-ħajja. Quddiem dan kollu aħna nkunu bil-wieqfa naħdmu. Aħna Screen Printers. Aħna UV Print.